L-avukatu kandidat laburista Andy Ellul, il-kummissarju tal-Pulizija u bħal kull kap ieħor ta' dipartiment tal-Gvern u għandu jaqdi il-Gvern tal-ġurnata u l-programm elettorali tiegħu. Fil-waqt li diversi mħuħ legali diġa għamlu għaċara li l-proposta tal-Prim-Ministru Roberta Bela twur kontra r-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja għalli dini proposta mill-aktar trasparenti. F'artiklu fuq il-ġurnal Times of Malta, Andy Ellul attakka l-eks dekan tal-Fakultà tal-Liġi Kevin Aquilina li appoġġja l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li l-Kummissarju tal-Pulizija għandu jinħatar u jitneħħa biż-żewġ terzi tal-Parlament. Ellul iddeskriva din il-proposta bħala waħda tipprova tkun qaddisa aktar mill-Papa. Andy Ellul qal li l-Kummissarju tal-Pulizija jifforma parti mill-Eżekuttiv u għal daqstant għandu jmexxi l-programm elettorali tal-Gvern u qablu ma' kwalunkwe kap ieħor tad-Dipartiment tal-Gvern. Iżda liġi dwar il-Pulizija isik ta' dwar l-ek kim sejjaħ dmir tal-Kummissarju tal-Pulizija li jimbotta l-programm elettorali tal-Gvern tal-ġurnata. Anzi, il-liġi donna timponi dmirijiet pjuttost differenti kif il-ġurament tal-ħatra ta' kull uffiċjal tal-Pulizija minn Kummissarju l-isfel jitkellem dwar fedeltà u lealtà lejn il-poplu, ir-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Jitkellem ukoll dwar il-qadi ta' dmirijiet ta' uffiċjal tal-Pulizija mingħajr biża' jew favuri. Barra minn hekk il-funzjoni ta' amministrattivi tal-korp tal-Pulizija issa huma responsabilità tal-kap eżekuttiv, kariga ġdida li nħolqot fl-2018. Il-Gvern Laburista ħatar ħames kummissarji tal-Pulizija fi kważi 7 snin. L-aħħar kummissarju tal-Pulizija, Lorenz Kutajjar, irriżenja aktar kmieni dan ix-xahar wara aktar minn 3 snin jiffaċċja akkużi li mhux qed jaqdi d-dmirijiet tiegħu u li naqas milli investiga diversi skandli li fnew il-pajjiż.